تبنك هاي فينا ملي محابة فينا ميلادا امتا مارين تولي امين تشفير. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Ġbartna flimkien mulej, kemm hija xi ħaġa sabiħa hekk fil-bidu ta' ġurnata oħra. Narfu nilqgħu is-sejħa tal-mulej biex ninġabru miegħu, ninġabru flimkien għal din l-Ewkaristija. U għalhekk biex nidħlu tajjeb għal din il-laqgħa tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ċali Bartolo. O Alla, Inti tiftaħ il-bieb tas-saltna tas-sema lil dawk li jitwildu mill-ġdejt mill-ilma u mill-Ispiritu Santu. Kattar fil-qaddejja tiegħek il-grazzja li tajthom biex kull min tnaddaf minn dnubietu kollha ma jiċċaħdulu xejn mill-wedjiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stefnu qal lill-poplu, lix-xjuħ u lill-kittieba: Ja nies ta' ras ibsa, intom għalaqtu qalbkom u saddejtu widnejkom u dejjem waqaftulu lill-Ispiritu Santu. Kif għamlu missirijietkom qegħdin tagħmlu intom ukoll. Lil min mill-profeti ma ppersegwitawx missirijietkom u ma qatlu lil dawk li ħabbru minn qabel il-miġja ta' dak il-ġust li issa intom stess tradejtuh u qtiltuh. Intom li rċivejtu l-liġi minn idejn l-anġli u ma ħaristuhiex. Meta semgħu dan ħassew kliem u jinfdilhom qalbhom u bdew jagħżu sninhom kontra Stefnu. Imma hu mimli bl-Ispiritu Santu u bajnejh fis-sema ra il-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla. U huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuqu l-kol f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stefnu qabdu jħaġruh huwa u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu il-qarruħ tiegħi. Imbagħad niżel għall-kubteħ u għajjad bleħenoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub, u kif qal hekk miet. Sawl kien fehma waħda magħhom fil-mewt li tawh. Il-kelma tal-mulej. Mulej fidejk jien nerħi ruħi, mulej fidejk jien nerħi ruħi. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni, int il-blata u l-fortizza tiegħi, fġieħ ismek mexxini u wassalni. Mulej fidejk jien nerħi ruħi, fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni mulej Alla tas-sewwa. Imma jien fil-mulej nittama, nifraħ u nittenna għat-tieba tiegħek. Mulej fidejk jien nerħi ruħi.
Uri id-dawl ta' wiċċek lil qaddej tiegħek, fit-tieba tiegħek eħlisni, bil-ħarsin tiegħek tkenninhom kontra tnassis tal-bnedmin. Mulej fidejk jinnerħi ruħi. Alleluja, alleluja. Jiena hu il-ħobs tal-ħajja jgħid il-mulej, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien in-nies staqsew lil Ġesu: x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk? X'ser tagħmel? Missirijietna kielu l-manna fid-deżert bħalma hemm miktub, tahom jieklu ħobs mis-sema. Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom, mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tassew mis-sema, għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti il-ħajja lid-dinja. Qalulu huma: Sinjur, għatina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu: jiena huwa l-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kull evanġelju hekk jispiċċa dejjem bir-risposta tagħna: tifħir lilek Kristu. Għaliex il-Vanġelu, jekk aħna dik il-kelma ta' Ġesu nilqgħuha, dik il-kelma issir ħajja fina. Dik il-kelma lili tagħtini ħajja li ma tispiċċax. Bl-istess ħaġa hija l-Ewkaristija. Kif rajna f'dan il-Vanġelu, min jiekol minn dan il-ħobs ma jieħdu qatt il-ġuħ, min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Għandna tassew għax l-Alla mhux biss fit-tmiem tal-Vanġelu, imma kontinwament nirripetulu din il-kelma: tifħir lilek Kristu. Aktar u aktar meta nifmu sew x'ifisser dan il-kliem għalija u għalik. Kemm sagrifiċċji nagħmlu. Din il-pandemija li qegħdin ngħixu uriet biċ-ċar lid-dinja kollha xi tfisser il-ħajja. Il-bniedem kien beda jaħseb li l-ħajja tiddependi kollox minnu. Li l-ħajja kapaċi joħloqha hu, kapaċi jimmanupula, idawwara, jaġina kif irid hu. Dan il-Vanġelu jgħidilna: tagħmel x'tagħmel, ħatibqa' tħossok bil-ġuħ, ħatibqa' tħossok bilanċ. Persuna waħda biss li tista' tagħtik il-ħajja. Il-preżenza ta' Kristu. Ejjew hekk nitolbuh kif talbuh dawn in-nies sinċira li kienu qegħdin jimxu wara Ġesu ifittxu li jisimgħu il-kelma t'Alla. U jekk huma talbuh sinjal, atina sinjal tal-ħajja. Dan li kienu qed jitolbu. Atina sinjal li inti Alla preżenti fil-ħajja tagħna. Li inti Alla li tieħu ħsieb il-poplu tiegħek. Ir-risposta ta' Ġesu
kienet sempliċi. Ftakru li mhux Mosè tagħkom il-ħobs, imma missieri li jew fis-sema. U dan hu l-ħobs li niżel mis-sema. Jew nitolbuh hekk il-mulej biex kull mument tal-ġurnata tal-ħajja tagħna aħna nħossu tassew li aħna imkebbin taħt il-ħarsa tal-imħabba tiegħu. Li aħna qegħdin fil-moħħ ta' Alla u fil-qalb ta' Alla. Anke meta aħna forsi l-Alla ninsewħu nwarbuh, Alla qatt mhux se iwarrabna. U dan huwa s-sinjal. Is-sinjal li jiena u int qed infittex dwar il-ħajja tiegħi insibu biss fil-kelma ta' Ġesu u fl-Ewkaristija li jew kull jum iħejji għalina. U li forsi aħna mhux dejjem apprezzajna dan id-don hekk kbir ta' Alla. Jew nitolbu lill-Alla missierna tas-sema biex jagħtina dejjem li ngħixu bil-qawwa tal-fidi fi Kristu Ġesu, il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Għal poplu tiegħek biex jifhem il-valuri tax-xhieda profetika tiegħu fid-dinja li trid taraf il-verità nitolbu. Nhar il-ġimgħa 30 ta' April sejrin jiġu ordinati żewġ saċerdoti ġodda. Jew għalhekk aħna wkoll nibdew dawn il-jiem ta' novena biex ngħidu hekk ta' qabel l-ordinazzjoni tagħhom. Jew nitolbu għalihom biex l-Ispirtu Santu li jinżel fuqhom fil-jum tal-ordinazzjoni iqaddishom u jagħmilhom opra fidejn ta' Alla għal ġid tal-bnedmin. Nitolbu. Għalina l-koll biex aħna wkoll bħal San Stefanu nkunu kapaċi u lesti li naħfru lil min jagħmlilna d-deni. Nitolbu. Nitolbu għal-familji, għal dawk kollha li huma imamdin, biex jikbru f'din iċ-ċertezza li fi Kristu biss, fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija il-bniedem jista' jsib il-paċi u l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej dbirek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li jħossu l-preżenza tiegħek u għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li bimħabba jduru bihom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej, għatina dejjem il-ħobs tal-ħajja biex ma nbatux il-ġuħ u l-għaġġ tal-kelma ta' ibnek fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikbarena fi qlubna u bit-tama
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi jilena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il-fuq, niżżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħa akbar jinxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih uliet id-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam dan id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-misftijiet u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddej tiegħek Ċali Bartolo u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejk il-muħda. بالفعل انقطع أن يتردي الخير نانو للملك هنرسو قديمو بالفعل تمفعلنا هنانو أن يجلد للسيد السماء والأرض بالفرح انقطع أن يتردي الخير نانو للملك يفير المنتاني يفير السجار كلها يفير الأرض والسماء بالكبر الملك بالفرح انقطع أن يتردي الخير نانو للملك يسبحوا للاسم لا سفر تالرين للاسم يسبحوا الكويك بالفيوري تالهيدين لله بالفرح انقطع أن يتردي
ردي الخير نانو للمولين حنانو فوق الأربع يسبت الأواتيو حنفهو الكبر تلا ملكا قليلين إلا الذي الخير إن كان من يتردي الخير نانو للمولين Tifħili le Kristu, għaliex inti tridna nejxu u nejxu bejk. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ minn nuqqas ta' taħsir bi Kristus Siedina. Ngħidu tliet avamarijiet li talbitna ngħidu l-om tagħna Marija, npoġġu taħt il-ħarsa tagħha il-familji kollha u l-persuni li qegħdin iħossuhom forsi minsija abbandonati biex isibu min jgħinhom, isibu min jurihom l-imħabba u għalhekk ngħidu flimkien. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.